L-aġir ta' uffiċjali pubbliċi li f'Google Group li nħoloq mill-eks Ministru Tonio Fenek għaddew tarif sensittiv imur kontra l-interess nazzjonali. Għallu dan id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela u deputat Charles Manjon. Fissru kif fil-waqt li l-gvern kienet jaħdem biex joħroġ il-Malta mill-proċedura ta' deficit eċċessiv, Fenek u uffiċjali pubbliċi kienu qed jimminaw ħidmet il-gvern fil-qasam finanzjarju. Il-kelliem għamlu referenza għal dettalji li ħarġu fl-aħħar jiem fosthom kif wieħed mill-grupp ta' dettalji dwar diskussjoni sensittivi li kienu għaddejjin bejn l-NSO u l-Eurostat dwar djun tal-korporazzjonijiet nazzjonali. Qabel qal li huwa wkoll ta' tħassib il-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni kien jaf dan kollu minflok jieħu azzjoni għażel li joħroġ u għalihom. Però minn dak li jmes li hemm minn dawk li qegħdin fid-dominju pubbliku ġefu kulħadd għandu aċċess għalihom, naħseb li jiena daw ma kinux jafu li kellhom kulħadd għandu aċċess għalihom. Illi hemm ċertu informazzjoni li fil-fema tiegħi kienet tasal għand il-partit fl-oppożizzjoni informazzjoni sensittiva ħafna mhux għall-Partit Laburista imma għall-Gvern in ġenerali. Qabel rrefera wkoll għall-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek u staqsa li x'dan rrid li ċertu korrispondenza toħroġ bl-Ingliż biex ikunu jistgħu jaraw nies li ma jifhmux bil-lingwa Maltija. Id-deputat Manjon staqsa jekk Tonio Fenek stess talab il dawn il-persuni biex jiksru direttivi u lat dwar l-amministrazzjoni pubblika fisser li hemm responsabilità x'tintrefa'. U l-responsabilità tal-politiku u l-ewwel ħaġa li jinċentiva u jħeġġeġ uffiċjali pubbliċi illi minflok jaqdu dmirhom u ħarsu l-ewwel qabel kollox l-interess tax-xogħol tagħhom tad-duties tagħhom bħala uffiċjali pubbliċi imma jħarsu iktar lej forsi l-interess parteġjan. U t-tieni ħaġa li jar minn hekk ukoll li ċertu informazzjoni tibda tintuża b'tali mod u maniera biex lil pajjiż tagħmillu ħsara mbagħad fuq il-livell internazzjonali. Il-kelliema żiedu li wara r-riżultat tal-inkjesta li se ssir dwar dan il-każ jippretendu li min jinstab li jagħmel ħażin għandu jerfa' r-responsabbilta għal emilu.